It-8 ta' Settembru, f'dan il-jum, pajjiżna jfakkarjum il-vittorja b'żewġ rebħiet importanti fl-istorja ta' Malta. Ħallum fl-1565 il-Maltin rebħu fuq il-qawwa Torka fl-assedju l-kbir, hekk kif waslet lajnuna mingħand ir-re ta' Sqallija u qawwi oħra Ewropej, f'dak magħruf bħala l-Grande Soccorso. It-torok ħallew gżer Maltin wara tliet xhur ta' ġlied kontinwu madwar Malta, speċjalment fin-naħat tal-Port il-Kbir u n-nofsinhar ta' Malta. Imbagħad fl-1943 it-Taljani ċedew l-armi fit-tieni gwerra dinija, b'dan fisser li waqaf il-bombardament mill-qawwi tal-assi f'din il-gwerra. It-tlieta filgħodu fil-Belt Kapitali, il-President ta' Malta George Vella fakkar dan il-jum storiku għal Malta billi poġġa kuruna ta' fjuri friġrel monument tal-assedju l-kbir quddiem il-qorti. Fis-saluting battery mat-tokki ta' nofsinhar ġew sparati 8 kanuni bħala salut f'dan il-jum ta' rebħa l-pajjiżna. Aktar tard matul il-ġurnata, il-Kumitat Festi Nazzjonali poġġa diversi kuruni tal-fjuri mal-qabar tal-vittmi tal-assedju fil-Forti ta' Sant'Angelo, mal-Monument tal-Vittorja, il-Birgu u mal-Knisja tal-Isla li tissimbolizza lil Malta rebbieħa. Is-sok ta' ċeremonja qasira u simbolika fiċ-ċimiterju tal-Addolorata, fil-Kumitat Festi Nazzjonali sellem il-memorja tan-nies li tilfuħajithom bil-bombi tat-tieni gwerra dinija. Illum ukoll il-Knisja Kattolika tfakkar il-festa ta' Marja Bambina li tiġi ċelebrata fl-Isla, fil-Melliħa, fin-Naxxar u fix-Xahar Għawdex. Din is-sena b'differenza, hekk sfortunatament l-istatwi ta' Marija Bambina baqgħu fil-Knisja u ma ħarġux għall-pellegrinaġġi minħabba l-pandemija.